Infrastructure Malta kienet sfurzata twaqqaf parti mix-xogħol relatat mal-proġett ta' Central Link wara l-instabu f'dalijiet arkeoloġiċi. L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-fdalijiet imorru lura għal żmien ir-Rumani u aktarx li kienu jservu bħala gandotti għat-tisqija tad-dwieli. Il-ħamis filgħodu fil-fatt fil-post intbagħtu numru ta' arkeoloġisti hekk kif issa jrid jibda proċess delikat li jinvolvi t-tindif bl-idejn tal-fdalijiet u d-dokumentazzjoni tagħhom. Dan fl-istess waqt li l-ħaddiema kienu għadhom qed inaħħu l-ħamrija u materjal ieħor minn partijiet oħra taż-żona agrikola li se tagħmel wisa għal proġett f'Ħattartu l-madwar. Fl-aħħar ġimgħat fiż-żona kien hemm sejbiet oħra fosthom karatteristiċi mnaqxa fil-blat u li wkoll huwa maħsub li għandhom importanza storika. Kien fil-bidu ta' dan ix-xahar li l-Gvern Laburista ħabbar li beda x-xogħol fuq il-proġett ta' Central Link mingħajr ma stenna l-eżitu tal-appell li hemm kontra dan il-proġett. Dan meta residenti u l-bdiewa involuti appellaw mid-deċiżjonijiet li jippermettu li dan il-proġett isir. Iżda l-Gvern għażel li għaddi romblu minn fuq in-nies sew jekk huma residenti kif ukoll bdiewa li se jkunu qed jitilfu r-raba tagħhom. Tantu hekk li miż-żona diġà sparixxew u nqerdu numru ta' siġar. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija dwar dan il-proġett kien iddikjara li se jibqa' jsegwi x'qed iseħħ u se jibqa' jżomm lill-Gvern Laburista responsabbli tad-danni li qed jikkawża lill-ambjent u liċ-ċittadini torta deċiżjonijiet ħżiena li qed jippersisti li jibqa' jieħu.